Fost iż-żgħażagħ preżenti spikkat il-ħeġġa l-bidla fid-direzzjoni huma u jispjegawna għalfejn attendew għal din l-attività. Għaliex naħseb li għandna tisemi bħala żagħżugħa u nemmen li ħafna żgħażagħ ukoll għandhom jagħtu sehemhom fajmin għax hija kampanja tajba u tattira aktar żgħażagħ. Uħud attendew biex ikomplu jisimgħu aktar proposti mill-mexxej Laburista Joseph Muscat u oħrajn għaliex jemmnu fl-għaqda li qed jitkellem dwar Joseph Muscat. Ħassejt li kelli niġi il-lejla għax hija attività taż-żgħażagħ u għax irid inkompli nisma' l-proposti li għandhom xi jaqsmu n-nisa u żgħażagħ fihom. Li qed inkollu jitkellem fuq l-għaqda fil-pajjiż, li qed jitkellem inkollu fil-pożittiv u mhux bħal ħadd ieħor inkollu jrid imaqdar u jrid ikisser. L-affarijiet ta' bejnietna jiena nemmen li Joseph huwa il-mexxej ideali għall-pajjiż. Iżda liema huma l-aktar proposti li ntlaqgħu tajjeb miż-żgħażagħ. Waħda mill-kbar il-kontijiet tad-dawlu l-ilma u jien bħal spjaċi jien qed nipprepara l-post tiegħi jiena u tfajla d-dawlu l-ilma importanti jew jiġifieri kollox ħajjin. Regarding proposti oħra pereżempju li ta' childcare, proposti tal-istipendi, proposti tat-tablets naħseb intlaqgħu tajjeb mis-soċjetà ġenerali. U hemm xi proposta li laqtitek l-iktar? Li qed jifassatna fuq l-edukazzjoni. Naħseb tajbin ħafna u joqtu ħafna setturi differenti. Tal-istipendi għaliex għalina żgħażagħ l-istipendu ma xi ħaġa importanti ħafna u jgħinuna nkomplu mal-ħajja. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world.